Barra dawn ix-xhur kollha wasal iż-żmien li l-erbaljuni u l-pantera maqfulin in-naxxar ikollhom futur aħjar. Aktar u aktar minħabba li l-gvern għadu maħa l-ebda pass konkret biex jiggarantixxi dan. Hija din ir-raġuni għalfejn nhar it-tlieta 15 ta' April se tkun qed issir protesta bl-isem Roaring for Freedom quddiem l-uffiċċju tad-Direttorat Veterinarju. Daryl Grima spjegan li l-attivisti min-naħa tagħhom kienu għamlu kuntatt ma' numru ta' NGOs internazzjonali fosthom Born Free Foundation u Forpos li jgħinu ħafna annimali. U dawn talbu informazzjoni bażika fosthom l-età u s-sess ta' dawn l-annimali li ma' informazzjoni jidher li għadha ma jingħatax mill-istat. Biex jittieħdu minn NGOs internazzjonali, jsir il-gvern li jagħmel dawn il-ftehimi, bissir huwa l-gvern li għandu ċavetta ta' kollox. Huwa l-VRD għalhekk aħna l-protesta qed issir quddiem l-uffiċċju tal-Direttorat tal-Veterinarja għaliex hu id-direttur għandu l-poter li jista' jagħmel kollox, jista' jikkonfiska, li jista' jipproċedi, jista' jieħu l-azzjonijiet li jrid. Fl-aħħar mill-aħħar jekk hemm nuqqas mhux ċertament mill-laqdiet, mill-volontarjat, min-nies hawn Malta, min-nies li jħobbu l-annimali, in-nuqqas ġej minn dan id-direttorat mill-uffiċċju tal-gvern illi fl-aħħar mill-aħħar jew qed ikaxkar saqajh jew ma nafux x'inhi r-raġuni. Din il-protesta hija organizzata mill-programm Vuċi għall-Annimali bil-parteċipazzjoni tal-attivist Taljan tal-annimali Enrico Rizzi u bl-appoġġ ta' iktar minn 20 għaqda tal-annimali. Din is-sitwazzjoni tiġbed kritika enormi anke minn għaqdiet internazzjonali. Nafu li hemm għaqdiet internazzjonali huma interessati fil-fatt għal din il-protesta wkoll rajna li hemm interess kbir mill-Italja illi wrew is-simpatija, l-empatija lejn dawn l-annimali fil-fatt ġej Enrico, ġejjin ukoll għaqdiet oħra. Kenna situazzjoni li reel minn ta' Enrico stess qabeż il-miljun viewership l-Italja stess. U hemm kbira għaliex Malta qed tippermetti li dawn l-iljuni qegħdin hemmhekk f'gaġġa għal xejn meta nistgħu nieħdu azzjoni. Il-presentatriċi tal-programm Vuċi għall-Annimali appellat lil kull min għandu l-annimali għal-qalbu sabiex jattendi għal din il-protesta. Għaldaqstant nistidnu l-kulħadd quddiem il-VRD li jiġi ħdejn il-biċċerija Albertown il-Marsa il-ġimgħa d-dieħla nhar it-tlieta fil-15 ta' April fis-6:15 filgħaxija. Nħeġġu lil kulħadd li jġibu kartelluni, kulħadd jista' jġib xi ħaġa li juru li ovvjament aħna għandna rridu solidarjetà ma' dawn l-annimali, rriduhom imorru f'pajjiż, f'santwarji li huma ovvjament jixraqilhom, ma rriduhom jispiċċaw f'xi ċirku jew nkella f'xi żu jew nkella postijiet għar milli qegħdin u ovvjament nixtiequ li jiġu liberati u jkollhom ħajja kif suppost. Marija Borġ, Net News.